Abitati di clima mediterranea. Flimodi, i raġuni bi klima mediterranja kienu miksija b'imsaġar gbar li kienu jħadru s-sena kollha. Matul is-snin din il-veġetazzjoni naturali tħarbtet mill-bniedem u ħafna mill-boskijiet tista' tgħid li jgħibu għal kollox, ħlief għal xirqa hija żgħar. F'dawk il-ftit inħawi fejn l-ambjent tal-bosk għadu ma nqerieċ, jikbru siġar li jħadru s-sena kollha bħal ballut, iċ-ċipress u żnuber. Fejn l-ambjent tal-bosk tħarbat minħabba l-aġir tal-bniedem jew b'mezzi naturali bħan nirien, żviluppa ambjent b'karatteristiċi differenti. Bad ġbielu tarbu xelli, siġar żgħar u baxxi, flimkien ma' pjanti erbaċi. Dawn huma l-ambjenti tal-makja mediterranja u tax-xari li t-tnejn huma komuni sew f'żoni bi klima mediterranja. Il-makja imimlija b'siġar żgħar u baxxi u barbuxxelli kbar li jolew aktar minn metru u nofs, bħal ħarrub, iż-żebbuġ u r-rand. Fiha nsibu wkoll qatt ta' pjanti li jixxebilku ma' kull ħaġa li jsibu. Ix-xari huwa inqas iffullat u fih issib għadu ġmielu ta' xtieli aromatiċi u arbuxxelli baxxi, ħassatar, l-erika, il-klin, it-tenut u ħafna oħrajn. L-ambjent tax-xar insibu f'wesat ta' art b'ħafna xfar u ħofor ta' qisin differenti mimlija bi ftit ħamrija. Mal-ewwel daqqatajn ix-xari bl-Ingliż imsejjaħ Gerik jidher ambjent fqir, xott, għeri u mingħajr valur. Iżda hawn jgħixu għad ġmielu ta' pjanti u annimali. Is-siġar, l-arbuxxelli u l-pjanti li nsibu jikbru fl-imsaġar, fil-makja u fix-xari jifilħu għan-nixfa tas-sajf u għall-qilla tax-xemx. Imma kif dawn il-pjanti u s-siġar jifilħu għas-sħana u n-nixfa tas-sajf? Xi siġar bħal snuber għandhom weraq famla tal-abar tawali biex ma jitilfux ilma. Xi siġar għandhom weraq ilek u rqiq jew bajdani minn taħt biex jirrifletti s-sħana tax-xemx. Ħafna siġar iħadru s-sena kollha biex f'kull staġun sħun jiffrankaw li joqogħdu jtellgħu weraq ġdid u b'hekk inaqsu il-ħela tal-ilma u s-sustanzi. Xi siġar għandhom iruq ħoxnin li jinżlu l-isfel fi xquq tal-blat ifittxu l-ilma. L-arbuxxelli jikbru baxxi mal-art f'għamla ta' nofs tont, b'att kbir ta' weraq żgħir, qiebes u folt. Dan kollu jħarrishom kontra l-iljieħ u t-telf tal-ilma, traspirazzjoni mill-weraq tagħhom. Arbuxxelli oħra għandhom il-weraq ilek u jiżlu. Oħrajn b'ħafna xar irqiq. Fil-waqt li xi wħud kapaċi jaħznu l-ilma fil-weraq imlaħħam tagħhom. Xi xtieli jikbru biss fl-istaġun tax-xita u fil-bqija tas-sena jkunu inattivi jew reqdin. Fost dawn hemm dawk li jqattaw is-sajf bħala żerrija jew bħala basla mirduma fil-ħamrija. Mal-ewwel xita dawn jikbru u jwardu meta l-ajru jkun għadu sħun u l-ħamrija niedja.